mistaqsija ma hija magħmula minn ħafna assoċjazzjonijiet marittimi nazzjonali. Ġifieri kull pajjiż ikollu n-National Maritime Law Association u ma dawk in-National Maritime Law Associations li huma membri. Ruol partikolari normalment kull konsillier ħafna drabi jiġi assenjat diversi pajjiżi sabiex jimmonitorja il-National Maritime Law Association ta' dawk il-pajjiżi x'ikunu qegħdin jagħmlu, x'attivitajiet ikunu qegħdin jagħmlu, x'forzi jkunu qegħdin isiru fil-pajjiżi tagħhom sabiex il-pajjiżi tagħhom isiru signatories ta' dawn l-International Conventions, fatti l-vira stess għaddiet riżoluzzjoni sabiex il-draft convention fuq il-recognition ta' judicial sales internazzjonali kunu rikonosciutu fil-pajjiżi signatories ta' dik il-convention. Din hija xi ħaġa tajba ħafna għal-Malta, għaliex aħna Malta nattiraw ħafna minn dawn it-tip ta' vapuri. Minħabba l-pożizzjoni ġeografika tagħna, ikollna ħafna judicial sales, dawn ikunu sales ta' vapuri li jsiru għaliex is-sidien tagħhom sfortunatament ikunu ġew bankrupt jew ma jkunux jistgħu iħallsu id-debiti tagħhom.